Żvilupp ġdid fil-każ tal-qtil ta' Daniza Fawdex li seħħ 2.5 snin ilu. Il-Gazzetta kulħadd żvelat li fl-aħħar ġimgħat arloġġ lussuż tad-ditta Rolex li kien tal-mara instab f'Londra. Jidher li dan l-arloġġ ittieħed tat-tiswija u hekk kif ġie identifikat beda kuntatt bejn il-Pulizija Ingliża u dik Maltija biex din tal-aħħar titla' Londra għal aktar investigazzjonijiet. Vera Bodil Engelbrecht Holm ta' 72 sena kienet instabet mejta l-ħadd 26 ta' Lulju ta' 3 snin ilu. Il-ġisem tagħha kien instab fi stat ta' dekompożizzjoni wiċċel isfel fadira ilma ġewwa l-wied tal-Kappuċċini fir-Rabat Għawdex. Mill-awtopsja kien ħareġ li hija ġiet malqa wara li sofrit minn ġrieħi fil-kustilji f'rasha u f'sidera. Il-mara li kienet fuq btala kienet irrappurtata nieqsa l-jumejn wara li telqet minn mal-grupp tal-qraba tagħha biex tixtri. Hija kienet qed toqgħod marsa l-forn u l-fatt li nstabet mejta iktar minn 3 kilometri l bogħod minn fejn kienet qed toqgħod għajjem mistoqsijiet kbar.